Nhar il-15 ta' Diċembru li għadda l-Gvern ippubblika bozz ta' liġi dwar terapiji ta' konverżjoni. Dan ġie ppreżentat għal konsultazzjoni pubblika biex kulħadd ikun jista' jsemma leħnu. Terapiji ta' konverżjoni huma mirati li joffru xi forma ta' kura u jbidlu s-sesswalità ta' dak li jkun, prattiċi li l-Gvern jixtieq jagħmel illegali. Għaddit ġimgħa ta' skiet min-naħa tal-Oppożizzjoni u tnejn u tlieta u ħafna aktar. Wara 10 ġimgħat ġifieri 70 jum ta' opportunità mitlufa, il-kap tal-Oppożizzjoni Donnu Stembaħ u qal li se jivvota favur. Biex isalva ġieħu għal dan it-tieni diżappunt fejn jidħlu drittijiet ċivili, irrikorra għal nuqqas ta' verità. Qal li l-Gvern ma ppubblikax il-liġi dwar terapiji ta' konverżjoni. Iżda l-kap tal-Oppożizzjoni għandu rappreżentanti tal-partit tiegħu fuq il-Kunsill Konsultattiv LGBTIQ tal-Gvern u ħadu sehem fl-eżerċizzju tal-abbozzar tal-liġi u qablu miegħu. L-aġir ta' Busuttil juri differenza kbira mill-Prim Ministru Joseph Muscat li bla tlaq li istqar fiex jemmen it-terapija ta' konverżjoni hija reat kriminali. Aħjar tard milli qatt, qalet il-Ministru Helena Dalli, responsabbli mill-libertajiet ċivili, dwar ir-reazzjoni tal-Oppożizzjoni. Iżda l-implikazzjonijiet tad-dewmien huma koroħ. Nara li hija xi ħaġa laqas biss għandek tikkonsidra li taħseb fuqha l-fatt illi meta inti qed tagħmel ħsara lil persuna umana bla dubju il-reazzjoni għandha tkun iva nagħmluha biex ma ssirx ħsara lil persuna umana. Dan ta' Simon Busuttil se jaħnilu it-tieni diżappunt u bir-raġun. Ser tiqpa' ħajja f'moħħ ħafna l-għajta ta' diżapprovazzjoni li rċevew deputati nazzjonalisti fi Pjazza San Giorgio il-Belt Valletta, meta f'April 2014 il-Parlament Malti approva l-liġi tal-Unjoni Ċivili. Vot li jfisser li koppji omosessuali llum huma meqjusa ugwali f'kull aspett. Il-vot kien għadda b'37 vot favur, xejn kontra u 30 astensjoni. Astenzjonijiet tal-Oppożizzjoni li anka f'dik l-opportunità għażlet li ma tappoġġjax id-drittijiet fundamentali ta' persuni omosessuali.